Anke residenti ta' San Vincenz de Paul daħlu fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza permezz ta' diversi attivitajiet esterni u liturġiċi li saru fil-faċilità stess. Dan sar bilan li residenti jibqgħu jgħixu ħajja kemm jista' jkun normali, imżejna bit-tradizzjonijiet Maltin. Fil-fatt iswali jintramaw b'vari żgħar waqt li l-Knisja tiżżejjen bid-damask u jinħarġu l-vari kollha lesti għall-purċissjonijiet kif isir f'bosta irħula u bliet madwar Malta u Għawdex. Saret ukoll purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira fejn ħaddu sehem madwar 250 volontier bħala reffija volontiera u kif ukoll raba ta' residenti u impjegati ta' San Vincenz de Paul. B'kollox kien hemm 8 vari maħduma minn Michael Bonnici, impjegat ta' San Vincenz de Paul li huwa wkoll skultur u artist. Bonnici kull sena ħadem statwa ġdida u din is-sena kienet l-istatwa tal-marbut li żanżinet. Għal din il-purċissjoni minn barra li attendew l-raba u membri tal-pubbliku, attendew ukoll l-anzjani li jgħixu fid-djar tal-anzjani filwaqt li r-residenti jinħarġu fl-ispazji pubbliċi biex ikunu jistgħu gawdu l-purċissjoni. Dan filwaqt li dawk li ma jistgħux joħorġu isegwu mill-galleriji u l-btieħi ta' swali stess. Dawn l-attivitajiet kienu organizzati minn Father Lino Azzopardi u t-tim tiegħu li jmexxu kumitat apposta f'San Vincenz de Paul għal dawn l-affarijiet. Bekk jitħarsu mhux biss is-saħħa u l-kura medika tar-residenti, iżda wkoll il-kwalità tal-ħajja li jgħixu u li titjieb fost l-oħrajn permezz ta' dawn l-attivitajiet. Intant se issir ukoll il-purċissjoni tal-irxoxt li ser iddur mal-periferija ta' San Vincenz biex l-anzjani kollha jgawdu din il-ġurnata speċjali. Dan fil-waqt li fiswali bħalissa qed isiru wkoll wirijiet żgħar organizzati mill-impjegati stess u li għalihom jiġu organizzati żjarat osra għar-residenti stess. Fl-aħħar nett anki l-figoli jagħmlu parti importanti mill-attivitajiet f'San Vincenz. Dawn ġew preparati mill-impjegati u bl-għajnuna tar-residenti stess li jirrakkontaw ukoll kif kienu jagħmluhom.